il-bidu tijaj kien fit Foliti fi żmien il-Karnival. Karnival kien minn dejja mal-qalbi, ma kienx daqshekk komda biex isib il-maskri elaborati tal-lum. U bdejna minn hemmhekk. Isimni Michael Craig. U bażikament nagħmel il-maskra. Michael Greg beta jagħmel il-maskri għalih u għal sħabu fi tfulitu għall-karneval u fih nibtet passjoni li waslitu biex jagħmel karriera mill-maskri tal-kartapesta. Nibdew naħdmu biex naraw biex nimpruvjaw kif jista' jkolli dik il-maskla hekk ukoll forsi unika minn ta' oħrajn u dejjem nipperfezzjonaw fuq dak ix-xogħol. Meta konna tfal, aħna konna nużaw il-karti. Karta fuq oħra dik li ninsebuha bħala il-karta pesta. Jiena bqajt biha, ma biddilx u ma jiddispjaċinix. Apparti minn hekk, meta niġi biex nilabora il-maskri tiegħi, il-lena tiegħi insib dawk l-affarijiet li ħajjin tremew, dik li insibuha bħala upcycling u ndaħħalha fl-arti tiegħi. Ħajjarni biex niftaħ dan l-istudio kien il-fatt li għalkemm l-arti tiegħi dejjem żammejta id-dar personali mal-familja tiegħi u mal-ħbieb kienet dejjem fi ħsiebi li ntella wirja. Ġieni ċ-ċans din il-proprjetà u tellajt wirja permanenti dejjem għaddejja. Tinbidel skont kif jinbidlu l-maskri. Il-maskra tissimbolizza jekk inti trid taħbi l-identità tiegħek jew tbiddel l-identità tiegħek. Bħal ma ngħidu aħna fil-karnival tilbes il-kustum tiegħek. Jista' jkun ukoll ma tilbis maskra u tbiddilha l-identità, imma l-maskra l-iktar li tgħinek tibbiddilha. U jien hekk għamilt. Biex tipparteċipa f'karnival, f'xi festin u hekk, illum nagħmel maskra dekorattiva, skultura manifatturata, biex nesprimi uċuħ u maskri li hawn madwarna. Il-pubbliku bilqal kollha jista' jiġi jżur l-istudio tagħna u hekk f'numru 28 maskra Triq Ħilda Tabone il-Birgu. Pratikament mid-xiddisa sal-ħamsa ta' wara l-offsinar.